Il-ħadd filgħodu l-Partit Laburista tella attività politika b'differenza fejn iż-żgħażagħ kellhom iċ-ċans isaqsu mistoqsijiet direttament lill-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-Prim Ministru wieġeb bosta mistoqsijiet li l-qofol tagħhom kienu dwar is-sistema edukattiva, l-istipendji u l-programmi ta' masters kif ukoll dwar studenti li jażlu li jtemmu l-iskola minn età żgħira. Il-Prim Ministru żvela li l-Gvern se jkun qed jagħti stipendju lil dawk l-istudenti li jirrepetu sena fl-università, dan minkejja li kemm fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista kif ukoll fil-budget dawn ma kinux imwiegħda. Anka minkejja li ma wednijiex fil-programm elettorali, anka minkejja li ma wednijiex fil-budget, iddeċidejna mingħajr ħafna daqq ta' trombi u hawnhekk nista' ħabbara formalment illi dawk l-istudenti anka tal-università li qed jirrepetu sena ħajkunu qegħdin jingħataw l-istipendju. Il-Prim Ministru qal li dan se jkun qed isir mingħajr ma jkun hemm abbużi filwaqt li sostna li dan il-Gvern ser ikun qed isaħħaħ l-istipendju u jżidu sena wara sena. Tkellem ukoll dwar l-Student Advantage Scheme u qal li dan il-ftehim mal-Microsoft huwa importanti ħafna u li ser jibda jingħata b'xejn u se jinqataw il-kjuwiet bħalma kien isir qabel. Qal ukoll li dan il-Gvern investa ħafna fil-programmi tal-Masters fejn iktar żgħażagħ qed ikollhom l-opportunità jistudjaw. Għalkemm sar ħafna titjib fil-qasam edukattiv, il-Prim Ministru qal li jinsab konxju li hawn studenti li qed jifqu mill-iskola minn età żgħira u sostna li dawn l-istudenti se jiġu indirizzati wkoll. Ħaġa li aħna rridu nikkumbattu għalhekk ukoll din is-sena qbadna numru minn dawn iż-żgħażagħ kemm jista' jkun minnhom illi tajnihom qed indaħluhom fil-qasam vokazzjonali, jiġifieri fis-snajja. Jiġifieri jekk inti m'għandekx tmur l-iskola, ejja nippruvaw nattiraw lura lill-iskola. Jekk inti ma tix titgħallem is-suġġetti tradizzjonali, ħanippruvaw nagħlmuk xi ħaġa. Il-mexxej Laburista qal li numru minn dawn iż-żgħażagħ li ma jkomplux jistudjaw qed jiddaħħlu fil-qasam vokazzjonali fejn hemmhekk qed jitgħallmu snajja li ma snajja għandna bżonna f'diversi oqsma. Il-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat appella wkoll biex ma jibqgħux jinħarġu ċertifikati mediċi bla doċċ mill-professjonisti għat-tfal li qed ifallu milli jmorru l-iskola u li din hija pjaga enormi li qed tħalli timbru negattiv fil-qasam edukattiv.